tal-istess il-Ministru hawnhekk illum il-ġurnata qegħdin hawnhekk biex niddiskutu għamilt mistoqsijiet ħanem ġeb xejjena. Hawnhekk qegħdin illum biex nitkellmu dwar kont ta' xogħol tal-fili fid-dar tiegħi. Jiġifieri jiena niskaġeb kif ix-xandir nazzjonali, l-Aġenzija Nazzjonali mħallsa mit-taxpayers Maltin tħallilina nifisha. Jiena mill-5 programmi fuq il-Panama ma kellix diffikultà ta' Kastilja għandek żball din ix-ħada. Bħalma tiċħada inti nixħada jien ukoll. Bħalma tiċħad inti nixħad jien ukoll jiena għamilt 5 programmi. Ix-xogħol ta' Kastilja ta' devjazzjoni. Għandek żball. Kastilja għamlet devjazzjoni biex Arukaza l-istazzjon nazzjonali. Mhux se tħammar li wiċċi għaliex jiddispjaċini mhux se tħammar li wiċċi dal-programm stess u l-istazzjon nazzjonali iddiskuta l-Panama over and over and over again u ma niddiskutu. Ma illum dan huwa importanti. Li nitkellmu fuq il-kont tax-xogħol tal-fili. U ħankomplu niddiskutuh ukoll il-Panama fit-tiet parti tal-programm. Biex niddiskutu kont ta' fili. Jiena l-mistoqsija tiegħi kienet. Ix-xogħol, Reno. Donnok ma tixwieġeb għall-mistoqsijiet, Dr. De Marco. Ħalli nistaqsi. Il-xogħol. Namlu inti fil-verità irrifjutajt li ġi għal-programm, aċċettajt fl-aħħar mument għaliex kien ħajsir, ma skużi sħalli nistaqsi. Mela, saru klet gideb fil-konfront. Konvint, Dr. De Marco, taf li għandi rispett lejk jien. Napprezza la darba konvint, tifhem li jiena ma neċċetta l-ebda akkuża li xi ħadd ġi jagħmel xogħol vital ġewwa t-Tardjaj. Jimmissu jistħi il-Partit Laburista jagħmel din l-akkuża fil-konfront tiegħi. Tieni ftit ċar ħanfendi waħda. Jiena bir-rispett kollu qedlek mill-bidunet illi bħalma inti tajt intervisti f'ġurnali oħrajn, Independent u Times of Malta, jiena ħassejt li l-Istazzjon Nazzjonali kellu jkollu din l-opportunità għall-intervista. Jiena mblat inċappas lilek, mhux affarija, din hija issue li ma qajjimtix jien, qiegħda għaddejja kbira għaddejja biss mill-Partit Laburista Reno, ma importanx, jiġifieri għax li kieku għaddejja ngħid li għaddejja, però mhix għaddejja, nkunu realistiċi. L-uniċi nies li qegħdin jitkellmu dwarha huwa il-Partit Laburista. Jagħmlu press conferences, u laqas imorru l-ġurnalisti għalihom. Jiena aħna mmorru għax aħna l-obbligu tagħna mmorru bħalma morna kull press conference l-uniċi nies. Hemmhekk għandha perspettiva oħra, xaqt il-kummenti tiegħek. Jiena ħankun onest, il-mistoqsijiet tiegħi ma għamilthomx ma kellix ċans nagħmilhom, ma jimpurtax. Mela, qal li għandhom tanħallas. Ngħid, hija gidba assoluta, okej? Jien domt xahar biex inħallas. Kont għamil depożitu fuq ix-xogħol? Jaħsra, jiena malli ħariġ li l-kont. Ma kont għamil depożitu meta beda jaħdem? Huwa nisabija, malli ħariġ li l-kont, jien mal-ewwel ħallastu. Jien m'għandi l-ebda faħam miblul, okej? Jiena persuna li nta riċiklaġġ dan huwa li ħammar, dan huwa li ħammar wiċċ il-politika ta' Malta. Għandna bżonn insalvaw ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Diversi drabi nirringrazzjak jiddispjaċini l-mistoqsijiet li kellna nagħmlu u li kien joħroġ ħaġa ta' ġid minnhom informazzjoni ma ħasarux imma dirlek li kellek tikkapparra l-diskussjoni b'dal mod. Nirringrazzjak għall-interventi jak inkomplu bid-diskussjoni wara fit-tiet parti tal-programm. Nirringrazzjak.